Nilqakom għaċ-ċerimonja tal-Premijiet tal-Konkors Nazzjonali tal-Poeżija Dorin Mikallef 2023. Dan il-konkors mtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Jiena Jasmine u fisem il-Kunsill nixtieq nirringrazzjakom tal-li naqgħodtu magħna llejla. Xieraq li ninsabu fis-sala tal-kittieba għax bħal kull sena intom il-poeti li ħadtu sem timlew il-post allokat għal din iċ-ċerimonja, ċerta li bħalissa din is-sala vera jistgħu ilha isimha. Din hija il-5 edizzjoni ta' dan il-konkors li jippremja l-aħjar 3 poeżiji bil-Malti imresqa anonimament quddiem l-aġġudikaturi permezz ta' pseudonimu. Din hija opportunità mill-ftit biex il-kliem jgħidu tagħhom. Qabel ngħaddu għall-parti letterarja ta' din iċ-ċerimonja nixtieq nistieden lil kap eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, is-Sur Mark Camilleri għal kemmtejn. Merba, u grazzi tal-li ġejtu. Kif qalet tajjeb Jasmine, wasalna l-edizzjoni wara 5 waħda tal-Premju Dorin Mikallef li naħseb dis-sena wara li dan qed jikber kemm fl-importanza u anke fil-popolarità tiegħu. U dan huwa premju li qed jikber fl-importanza tiegħu għaliex ovvjament il-konkorsi poetiċi mhumiex xi ħaġa daqshekk regolari u naħseb almenu dik hija l-impressjoni tiegħi illi b'xi forma jew oħra il-poeżija Maltija dejjem xi forma ta' skużawni it-terminu forsi rinaxximent, forsi hemm mhux jaqbel miegħi, però naħseb li b'xi forma jew oħra dejjem xi forma ta' rinaxximent. Dis-sena kellna numru sabiħ ħafna ta' partiċipanti, kellna 67. U kif qalet ukoll Jasmine qabli ġew mresqa kollha b'mod anonimu. U kellna taħlita naħseb sabiħa ta' veterani tal-poeżija. Jekk se nispera ħadd ma jħu għalih għax semmi kelma veterani, ma meta blebda insult, ma veterani fis-sens illi l-ħakma tal-kitba ilha għandhom żmien twal. Ismijiet stabiliti u oħrajn ġodda, rajt ħafna ismijiet ġodda u naħseb da li u mhux li biss anke l-Konsil kollu jimlina b'kuraġġ għal-ġejjieni. Ma nasibx għad niżvela xi sigrit ta' fatt ma naħseb hawnhekk illi ngħid illi l-ewwel 12 kienu l-ewwel 12 minn daw is-67 kienu viċin xulxin. U naħseb jekk kienu viċin xulxin daw it-12 ifisser li l-livell kompetittiv tal-poeżiji kien tajjeb. U xi ħaġa li rremarkaw ukoll l-aġġudikanti infushom. Kellna varjetà stilistika u tematika, kien hemm ħafna li riflettew ċirkostanzi attwali tal-pajjiż u di xi ħaġa oħra li laqtitni. Madankollu ikunx ikun ir-riżultat. Dal-konkors m'għandux ikun il-bidu u tmiem tal-vjaġġ dak li nsejħulu poetiku tal-parteċipanti, jew għaliex dak li jkun jgħid mela jiena ma klassifikajtx mela li mhix tajjeb biżżejjed, ma jfisser xejn. Ovvjament inti trid tispiċċa tagħżel 3 minnhom daw finalment, jiġifieri ma sax ikkuntanta kulħadd, imma huwa l-ewwel esperjenza. U fil-fatti ħa norbot ukoll mal-punti li jmiss li huwa il-ġabra tal-Modern Poetry in Translation li fl-edizzjoni tas-sajf foka fuq il-poeżija Maltija. U naħseb da jfisser li l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb ta' titmexxija tiegħi jibqa' kommess illi jesporta l-letteratura Maltija, rajt fil-forum kollha tagħha, inkluż il-poeżija. U naħseb hija xhieda oħra tal-konferma illi kemm aħna nemmnu fil-poeżija Maltija. Jiġifieri hemm ismi ġodda wkoll fih, naħseb dak ifisser ħafna. Fl-aħħar nett
Naħseb kull minn drani jaf li jiena id-diskorsi fit-tum ma tantx inħobbhom. Nixtieq irrod ħajr l-ewwel nies il-ġudikanti tax-xogħol bir-reqqa li għamlu u kommenti li ħallewna. U naħseb ukoll nixtieq ningrazzja lil kull wieħed mis-67 parteċipant għaliex naħseb xogħolhom fl-aħħar mill-aħħar qed isaħħu s-sejsien tal-poeżija Maltija u naħseb finalment ukoll għalmenu nemmen illi qed jagħtu ġieħ li mibkija Dorin Mikallef li naħseb tat kontribut enormi lill-poeżija Maltija. Grazzi. Grazzi, Sir Camilleri. Il-kollaborazzjoni tal-Konsil Nazzjonali tal-Ktieb ma' rivista letterarja Modern Poetry in Translation propju ġiet imħabbra is-sena l-oħra waqt iċ-ċerimonja tal-Konkors Nazzjonali tal-Poeżija Dorin Mikallef. MPT hija rivista li tippubblika poeżija dinjija kontemporanja u l-ħarġa li tiffoka fuq il-poeżija Maltija, Called to See a Poet Focus on Malta, ġiet mitbuha ftit xhur ilu. Grazzi għal din il-kollaborazzjoni il-poeżija Maltija qed tinqara mal-erba' tirjieħ. Inħeġġeġkom biex takkwistaw kopja mis-sit tal-Modern Poetry in Translation biex taqraw il-25 kontribuzzjoni minn poeti u tradutturi Maltin. Lura l-konkors biex infakkarkom ftit il-konkors Dorin Mikallef miftuħ għal poeti ta' kull età u jippremja poeżija oriġinali ta' mhux aktar minn 36 vers li qatt ma ġew ippubblikati qabel. Kif qed qabel kull poeżija tiġi evalwata anonimament u għalhekk kulħadd beda mill-bażi sempliċi tal-kelma miktuba fuq il-karta. Inħabbrilkom bi pjaċir kbir li l-konkurrenza tagħkom dis-sena kienet waħda ferm numeruża. Fil-fatt, b'kollox issottomettejtu 67 poeżija. Tajjeb li nsemmi wkoll li ħadu sem kemm kittieba stabiliti kif ukoll poeti emerġenti bħalma qal is-Sur Camilleri. Il-partiċipazzjoni d-diversità tagħkom tkompli tagħmel dan il-kors prestiġjuż u ta' min isegwih. Din is-sena l-aġġudikanti kienu Irene Manjon, Justine Somerville u Kaldon Merċieqa. Fissem il-Konsil Nazzjonali tal-Ktieb nixtieq nirringrazzjahom kif għadni kif għedtilkom kellhom fuq 60 poeżija x'evalwaw. Naf li qed tistennew bil-ħerqa biex isiru tafu min huma r-rebbieħa, imma se nħallikom ftit ieħor fuq ix-xwiek. Nixtieq nissieden fuq il-park li r-rebbieħa tas-sena l-oħra, Therese Patch, biex taqsam magħna l-poeżija li kisbet l-ewwel post fuq l-aġenda tal-Lajn ta' Dorin. Il-lejla tajba, qabel xejn nixtieq nirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb illi oġbu jistedinni biex naqra xi ftit mix-xogħlijiet tiegħi. Bħala omaġġ lil Dorin Mikallef se nibda l-qari billi naqra poeżija minn tagħha bl-isem Meditazzjoni. Għalkemm dawn il-versi mhumiex ħlief esperjenzi, verità u reliġjon, xorta ma bidlux id-destin, xorta ma ċaqilqux in-natura, xorta baqa' kollox qisu ma ġara xejn. Għax dawn huma biss il-biki, l-imrar u l-ħajja ta' ruħ li bija u mingħajra d-dinja tibqa' ddur u li setet ma għexitx u setet ma tweldiċ u setet baqet siekta. Naddi issa l-qari tal-poeżija rebbieħa tas-sena l-oħra fuq l-aġenda tal-Lajn ta' Dorin. Filgħodu nittawal mit-tieqa, skular anke ċirresħa mit-triq tal-Empirew, not li ħirsa tal-ġirien jirritornaw mill-iskariċ tal-lejl sfumin. Insellem li x-xemx tiela. Nintasab mal-mejda, wiċċ imwiċċ mal-kafesilċ inferra għaw lil-lejl qabel sal-pajt għan-naħa l-oħra. Bit waħda nteftef fil-ħuxlief ta' mħabti u bl-oħra nlaqqa trufijiet ta' tama. Iktar tard nirrekordja l-atomi tal-ħsieb, tar-riflessjoni, id-de profundis tiegħi. Hekk, preċiż kif jaqgħu l-istrumblati fuq moħħi forma skonnettjata tal-kriżijiet, tad-deżert, tas-suppliki. F'nofsinhar ninej il-kirje, imperreċ għalajn kulħadd il-ħwejjeġ tal-angst tiegħi, l-imdensa tal-kaos, il-ħomor tal-rabja, is-suwed tal-imħabbiet falluti,
tar-rifjut, tal-uġijat perenni. Qabel norqod, irraħħam b'xuftejn inġazz rużarji. Nimtet trasparenti fuq l-ożor nikta, nikkontempla l-leġenda tal-lejl tal-allat li fassalt f'moħħi qabel mosfruli. Għada fil-ħodu, mill-ġdid nerġa' nibda l-kalvarju tal-kafe silġ, tal-uġijat, tad-diżappunt, tat-trapassjoni. Fl-uniċità tiegħi, waħdi fl-appartament ekstra familjari tal-uniċità tiegħi nammar għal-kwiet ta' qaxorti. Seta kien gwab u seta kien umli. Ħadd ma jazzarda jisfolja l-saffi tiegħi biex jarwinni. U lil ħadd ma nippermetti, inkella xejn tiegħi ma jibqali, ebda sigriet, ebda rokna, ebda spazju fejn nista' niġbor ix-xmux ta' qlubi u nagħmilhom għena. Xmara. Kun naf li xmara int li fi triqita tiġbor u tkaxkar magħha l-fdal arbuxxellat tal-esperjenzi. Ftakar dan u waffeċ lu ġeħtijek taħt riġlejk u tbissem konfidenti quddiem min jixtieqek ħamla. Ftakar li xmara int u isqil sidrek mill-miżieb tan-nida tħuf fuq weraq l-odwa waqt li taħji fl-istess ħin lil min blaċ qiegħed jinfena. La jasal sriċ is-sajf soff fil-meraq tat-tut tal-opportunità li jaqa' providenza. Kun diffiċli biex titqaxqax għax jekk tinxef ħadd ma jżidek qatra ħajwitik. Kun potenzjal imqartas fik innifsek, intraprendent li jaf kif jola l-fuq mill-falliment, joħlom b'ċaċet għoljien. Ftakar li xmara int, titgerbeb rajk fidejk biħlasek miegħek, għax jekk tinsa jaf jibilek is-ser passis ta' Delfi. Is-silta li jmiss hija parti minn poezija autobiografika tiegħi bl-isem ta' dossier maqsuma fi 15-il parti, se naqra kwadru numru 11. Kultant toħroġ li xemx minn wara l-kwinti u s-sema titbissimli u l-kwiekeb jilmaw fuqi. Id-dinja tiddakkar minn dan l-iskerz każwali u trot konsolazzjoni lil ġisem u lil ruħ. Jaf dak il-ħin nespansja, insir l-intellettwali li joħroġ jikkonversa u l-edewwa jħaġġruh. Min wara sħab tal-bieraħ u dak tal-bieraħ tlula toħroġ temiżni ftit bħal erħan xula. U f'dak il-waqt skarsant mill-glorja xirqa fejn dak li kont int qatt ma kont tarani u dak li qatt ma kont stajt forsi nkun, int li ma ftnix poeta għal waqt ikkonsidrani. Hekk nider jien li d-dinja ta' madwari fanal li ta' fujnemnem minar illa li donnu f'daqqa waħda jagħti ħestru u fjamtu tqel u tikber u tibrilla għal ftit waqtiet mixela, imbagħad bil-mod il-mod tmajnalu ix-xintilla. U l-aħħar waħda xejn iktar ma nara. Terfani mit-trab tal-art fejn bħal dorbi nitkaxkar minħabba fejk jekk xi darba imdawwal titħajjar iġġarraf bejnietna il-ħajt tad-difiża. Il-maskra ta' qalek u l-awra ta' wiċċek tinħasel bid-dija bħal xija ta' kwiekeb. Jew illa nibatek bħal kieku qatt maftek u ninsa l-intlaħam mill-laħmi l-inti u l-jiena u l-kwiekeb li qtajna u l-kjażmi li ħloqna u l-għada u l-pazzi griet li jamilna l-xulxin meta ġarrejtek ftit dem, ftit kapriċ. Bħal teħla xi ħaġa ġo fija li għandha mill-iżmna moddija, tremenda dil-ħaġa f'għajnejha, minn friża ssir qotna, minn tigra ssir naġa. Min nanu sir ġgant, il-fjuri jaqtali pon, ħodon, buketti. U tejdli ma blaħem maħnuq, tejdli aħfirli, u nejdlek taxiex, u tejdli intbaħt kemm minajrek jinfqir. Bnidem ieħor issiru jiena xejn iktar ma nara, tinħalli l-balla li kolli fl-istonku bħal tronku u f'dirajn kollhom ħrara imbennek, infizdek,
inqazzek, nollik fuq pedestal, nirrestawrak u nindurak mill-ġdid, bil-wieqfa quddiemek, il-mimmi tajnejja, il-frotta li nqatet mis-siġra u baqgħet bla tħassret. U nħadnek miegħi bis-saħħa ta' mara ta' u nissikkak u nbusek fuq moħħok, fuq ġbinek u fuq ħaddejk, bl-istess fom u bl-istess ħrara u bl-istess qalb li għalija fis-sija tad-dalma int kont terfajt biss differenzi. Grazzi ħafna. Grazzi, Teris. La dan il-konkors msemmi għal Dorin Mikallef xira li nonorawha tal-inqas darba fis-sena waqt din iċ-ċerimonja. Se naqralkom poeżija Ottubru, għax apparti li żmien hija waħda għal qalbi ħafna. Ottubru. Ħsibijiet lil Carmen Mikallef Buħaġar. Li kieku taf Ottubru. Kull meta tasal int mal-aħħar wart tas-sajf u t-tokki żgħar tal-qniepen flaxija toħolmok imħabti. Beatu bħall-ilma u s-saħħa tax-xemx pax-xemx tħolli qalbi ja xar ta' Virġilju ja nifs dun Karmjan u lil ħna nad-dawl li kieku taf id-dawl u qalbi bejn admi tirtot din qalbi xorbitek lin mill-istilel bħal spiritu tal-ġenna narak u l-istilel jgħiduli f'Ottubru bis-seħer das-seħer li qasam iż-żmien u laqqana li kieku taf Ottubru x'inħoss u l-biki li bkejt tal-ħelsien. Il-ħelsien tiegħi nafulek mal-mewġ etern li stedinni u mxejt arkubtejja għax ruħek tmiss is-sema kemm janni Ottubru, kemm janni max-xema li tixel il-moħħ flaxija. Noħolmok fit-tempja s-siesa ta' sidri dal-mafkar f'Ottubru kull sena jisseddaq b'leġġenda li nkitbet fl-istilel bejnietna dal-fil mill-istilel. Qed nisma' t-tektik ta' qalbek Maltija, qed inġarrab l-uġieħ spiritwali għal uġieħ tiegħek kull meta nżilt tarkubtejk u biss titrab tal-art li demma u demmek u bkejna dal-biki bla dmuħ għajnejna fil-blat. Ma nħafrux isimna mal-fwieħa tal-ġonna biżżar tal-larjenx ma nitfakrux u għadamna għat jerġa' masħana ħanina tax-xemx jejjixa għal partna mal-anja tinkiser tal-mewġa selvaġġa dil-anja t'Ottubru nannilek f'Ottubru qaddis ġej mis-sema das-seħer li jidwi mal-qniepen idoqqu u t-talb tila l-fuq li kieku taf it-talb u ruħi bejn snieni tittiekel bil-fidi f'moħħ Alla jismani minn fuq tgħid Alla jismani. Li kieku taf ximxejt bir-ruħ kull meta ftakartek, li kieku taf għajnejk dawluli lil qalbi, din qalbi Maltija rfitek u inti taf li kieku taf. Najatlek mal-muska selvaġġa tal-firda, hemm qalbi mal-bikja mentali taċ-ċaħda, hemm talbi u hemm l-istorja tagħna u hemm dir-ruħ Maltija tagħna u hemm l-eternità. Eternità, kelma kbira li dejjem tfakkarna f'Dorin u anke fil-poter tal-poeżija u xekk. Mela, fl-aħħar wasal il-moment tant mistenni se ngħaddu biex inħabbar tliet poeżiji rebbieħa tal-konkors ta' din is-sena. Mela nibdew mit-tielet post, il-poeżija RSVP ta' Glenn Kalleja. Nistieden lil Glenn nitlgħu fuq biex jiġbor iċ-ċertifikat u l-premju u biex jaqsam magħna il-poeżija tiegħu. RSVP. Fis-satejn ta' filgħodu qomt noqtollek nemusa u xrobt bil-ilma mis-sink tal-kċina. Is-sena li żvujtatilna jdejna nafuha biss minn ġiex ritratti. Konna għadna miż-żewġin. Kull lejl inti titlaq innuċċa li jagħmi fuq il-komodina u jien
nagħmlu lek lura f'postu. Mhux se taqa' d-dinja. Erġajt spiċċajt irqad fuq il-putruna tal-ġilda. Erġajt ikkonfermajt lek li l-invit wasalli bħal buwawwieġ ta' mħabba. Grazzi. Issa ngħaddu għat-tieni post, il-poeżija Pentos ta' Claudia Gauci. Nissieden lil Claudia titla' fuq biex tiġbor iċ-ċertifikat u l-premju biex taqsam magħna l-poeżija tagħha. Warajk id-dawl imminenti li jmut. B'gost klandestina jnejja jisirqu il-linjamenti ta' wiċċek. Jitalmuhom b'urġenza bl-amment. Malajr f'dil-lejla fraġli tal-ebanu. Taħraq bħal nifsijiet żgħar u trasparenti fl-ispazju għarqan bejn ħarstek u ħarsti. Jien is-sajf qedli, għamiltni minn kustilja ħsibijiet. Ma kull pinzellata safra u kaħla ċappast biċċiet minni fuq it-tila, sakemm sirt storja għalik, tafa inti biss. Forsi xi darba tajdili u nkun bil-qiegħda ma' ġembek. Il-merżuq li fadal jirtira bil-lajma minn fuq il-komma riħa ta' melħ, ma' żiffa kordjali fuq ix-xtajta. Inti l-ħarifa qatmetlek. Għajnejk mażġar fid-dinja mistħajla tagħhom jienu int weraq, oranġo u isfar u aħmar minn dak li hawn qatt ma jitfaċċa. L-istejjer tiegħi miegħek nibnihom waħdi f'imkejjen tar-ramel, nindukrom ileqqu fil-memorja ta' tazza rari gin tonic jew bewsa misruqa għal bil-karozzi pparkjati. L-aħħar dawl jotor ma' il-qmiż bajda tixraqlek wisq, imislek onqok wiċċek jajb fl-imsaġar. Rid ngħidlek li ħadtek fit-toroq ta' belt barranija fejn żbaljajta kull filgħodu il-memorja tiegħek fuq kuċċarina ħsibijiet sokkor f'lukanda fejn kollox ta' darba fejn ma nibżax noħlom. Ixellek il-għajnejk prinjoli qabel jgħib. Iskied bejnietna sikka qed tikber f'nofs dal-baħar sajfi. Ma' Settembru jisfa li kollox skiet u tifkiriet u jidlam f'daqqa. U issa ngħaddu għal-moment li lna tant nistennew, it-ħabir tal-poeżija rebbieħa tal-Konkors Nazzjonali tal-Poeżija Dorin Mikallef 2023. L-aġġudikanti kkummentaw fuqha hekk. Skont Justin Somerville din il-poeżija hi trattament frisk ta' suġġett rilevanti u attwali, b'lingwaġġ evokattiv li jqanqal immaġnijiet b'saħħithom li jissublimaw il-qerda u tmiem fi ġmiel kważi alkemiku. Fil-waqt li Irene Manjon qalet li l-forma oriġinali taqbel tajjeb ma' suġġett frammentat. Il-poeżija rebbieħa hija x-xnijat ta' xmux u dawliet għammiexa tal-Lien Nellul. Nissieden lil Lien titla' fuq biex iġbar ċertifikat u l-premju biex taqsam magħna l-poeżija tagħha. Qabel xejn grazzi. Ix-xnijat ta' xmux u dwalijiet għammiexa, jew din l-art umda lat titqarqaċ oxqox. La titqarqaċ oxqox din l-art umda u ssir xibka ta' ħjut, tispiċċa u titmermer. Tispiċċa titmermer, tispiċċa. Tintiġġilna garza qaċċana, safranija,
Lewn Mart Kobalt 58.933. Tostor il-materja tal-feriti jiġbdu. Ramel darba debi xejn ma jibqa' jleq fix-xemx Settembrina. #FFFF00. Raġġi bjondi samru ġisimna msejken salib meħluba misħana tiżvinana riġlejna ħbula ta' rabaq moħ u aħna in-naffara il-mifluġa arana hemm u jiena niġi nfittxek qasba fit xkora foħra u fija l-loqom ta' storja li darba kienet frak ta' memorja biċċiet ta' ġebel li darba sejjaħna darna. Il-fluidi fil-flixken marradija u koll u naqsa mill-widien qarsa bħarsa skantata ta' min ilma ma jixrobx u nsaffarlek nixfa assoluta minn qanja tqila osmju. Sakemm insibek todos f'trabijiet nixfin fl-ispazji li jifdal bejn ħajt u ħajt leħni sejjieħi iħanxar sa ma jsibek tqalleb ħamrijat musfara ħarifa. 16-10-54 saffi ta' karti xi darba siġar jobodu sħana daqsek imbagħad narak tilmaħ biċċiet ta' kewkbiet jiċċartu fis-smewwiet. Is-sema jsirlek is-saqaf tiegħek u tintefa' tisma' xnijat ta' xmux u dwalijiet ammiexa, likwidi jaħarqu ġilda mxawta diġà, polimeru espost tal-aġenti ossidanti ma' żmien. Imma nkun sibtek meta felli qamar mislut, felli qamar minġel ikun li jritu, jitbissem xedaq tartru, f'deżerti ta' smewwiet fwieħa ta' fjammi imħeġġa ilsna mkebsin kif nivvampjaw. Aħna li xi darba konna trabi, insiru trabijiet, nitgeżwrulna f'xoqqa, inkunu l-mumji imqarqċin tada, intiru minnaw, niżvintaw. Grazzi. Fissem il-Konsil Nazzjonali tal-Ktieb nixtieq nawgura lil Glenn, lil Claudia u lil Lien. Grazzi tal-li qsamtu l-poeżiji tagħkom magħna. U nixtieq nirringrazzja wkoll lilkom li laqgħattu magħna għal din iċ-ċerimonja. Inħeġġitkom biex tibqgħu taqraw, tibqgħu tapprezzaw u tibqgħu tiktbu l-poeżija. Il-konkors se jerġa' jinfetaħ is-sena d-dieħla u għalhekk kull poeżija hija merħba bija. Il-komplement tal-lejla tajba, grazzi.